Ministru, l-ewwel ned grazzi tal-lqajtni. Jiena ħafna mill-ħin tiegħi jinqattgħu mad-dan użan għalhekk dejjem m'għażewx tirġiel. Llum iħossni ferħana li għal darba qed niddiskuti ma' mara mhux bħali mhux m'għażewx tirġiel dejjem. Mela għamilna programm sħiħ fuq ix-xemx u l-enerġija alternattiva. Għaliex huwa importanti li nikkunsidraw din it-tip ta' enerġija fid-djar tagħna. L-ewwel ned grazzi Maja, Women Power illum. Jiena nieħu gost nara tfajla bħalek li tinvolvi ruha f'dan is-suġġett li sal-ġurnata tal-lum baqa' ħafna ddominat mill-irġiel. Qegħdin nitkellmu dwar suġġett li huwa l-qalbi ħafna u li nemmen fih u nemmen li pajjiżna għandu potenzjal enormi. Meta tqis dwar enerġija rinnovabbli, għaliex ultimately qegħdin nitkellmu dwar enerġija nadifa, enerġija li tiġi ġġenerata minn dawk li nsejħulhom ir-rinnovabbli, ir-renewables. Allura x'inhu l-iktar l-ikbar benefiċċju ta' dan? Probably f'moħħ in-nies jidħol mal-ewwel ħannaqqas it-tniġġis għaliex minn flok niġġeneraw l-elettriku minn power station li nafu normali li f'pajjiżna tajjeb ngħid li titħaddem primarjament mill-LNG u allura huwa fost l-iktar sorsi ta' enerġija notfa però jibqa' fossil fuel. Qegħdin nagħmlu dik il-qabża u qegħdin immorru għall-enerġija nadifa. Però jiena ma nħarisx lejha biss mill-aspett ta' tniġġis. Iva, qegħdin innaqsu tniġġis, imma innistana l-Maltin u l-Awċin jaqblilhom li jinvestu fl-enerġija nadifa. Nemnu bħilitna kollha f'din l-enerġija tant li nagħtu fost l-iktar għajnuniet b'saħħithom lill-familji u anki lill-biznesses tagħna biex jinvestu f'din l-enerġija. Primarjament f'pajjiżna għandna l-enerġija tax-xemx bir-raġun. Ġurnata tal-lum, bħal din il-ġurnata jkollna xi 300 ġurnata matul is-sena. Allura għandna riżorsa naturali li tajjeb li nibdew nużawha. Għaliex permezz tal-PV panels dik ir-riżorsa naturali nistgħu naqilbuha u nittrasferixxuha f'enerġija. Dan il-gvern jemmen f'dan it-tip ta' enerġija tant li f'dawn l-aħħar xhur nidejna fost l-iktar feed-in tariffs li huma ambizzjużi. Jiġifieri fost l-iktar feed-in tariffs b'saħħithom. Meta persuna tinvesti fil-pannelli solari qegħdin ngħinuhom anke bi grants, illum il-ġurnata qegħdin anke nħallsu parti minn pereżempju batteries għaliex tajjeb insemmi li l-enerġija li niġġeneraw mill-pannelli tax-xemx trid tintuża dak il-ħin jekk inti ma tkunx qed tistorja fil-batteriji. U ifisser li inti matul il-ġurnata għandek enerġija li tiġi mix-xemx li tista' tuża, imma ovvjament bil-lejl m'għandekx dik it-tip ta' enerġija għax ix-xemx mhijiex qiegħda hemmhekk. U allura qegħdin ngħinu anke lin-nies biex investu fil-batteries. Ħalli jkunu jistgħu dik l-enerġija li jġġeneraw mix-xemx matul il-ġurnata jistorjawha fil-battery u jistgħu jużawha fil-għaxija. Ma waqafniex hawnhekk, rajna li nagħtu wkoll feed-in tariff lil dawk li l-kontratti tagħhom jew l-agreement tagħhom tal-feed-in tariff kien serja laq wara 7 snin, pereżempju, lil dawk in-nies aħna dnilhom intom kontu minn tal-ewwel li investejtu f'din it-teknoloġija, intom emmintu f'din it-teknoloġija, aħna rridu li ninċentivawkom iktar. U dawk in-nies issa qegħdin intuhom feed-in tariff għal 20 sena sħaħ. Jiġifieri mhix ċajta, il-qatna ma tsatax il-1500 familja li kienu daħlu fiftejn għal feed-in tariff pereżempju ta' 6-7 snin biss. Skadilhom jew wasal biex iskadilhom u l-dawk in-nies qegħdin ngħidulhom aħna ser inkomplu ntukom feed-in tariff bl-iktar rata baxxa tal-elettriku, jiġifieri għal kull unit li jħallsu bl-iktar li jikkonsmaw bl-iktar rata baxxa ser ikunu qegħdin jieħdu l-prezz totali tiegħu. U għandek tsatax il-1500 familja li qegħdin igawdu issa minn din il-feed-in tariff li ġie tistiża l-20 sena. Kull pajjiż fl-Ewropa għandu l-miri tiegħu, aħna bħala pajjiż għandna l-miri tagħna wkoll. X'inhuma dawn il-miri? Għandna miri internazzjonali u għandna miri Ewropej. Miri internazzjonali nsibuhom taħt dawk li huma magħrufa Sustainable Development Goals. Hemmhekk hemm miri biex nagħmlu affarijiet li jkunu qegħdin jindirizzaw it-tibdil fil-klima, imma anke hemm mira speċifika numru 7 fejn irridu nitkellmu dwar enerġija nadifa u li hija affordabbli għan-nies. U meta aħna nitkellmu dwar il-grants, il-feed-in tariffs li qegħdin ninvestu fihom, qegħdin ninvestu f'enerġija nadifa u qegħdin nagħmlu aċċessibbli għan-nies. Għaliex
in-nies mhux tal li jkunu ġabu lura l-investiment li jagħmlu, imma anki kollhom return on investment matul dak il-perjodu ta' 20 sena li jkunu qegħdin igawdu mill-feed-in tariff. Apparti dan imma għandna wkoll il-miri Ewropej. Għandna r-Renewable Energy Directive li dik it-tina mira speċifika li sas-sena 2030 inkunu lħaqna 11.5% tal-enerġija tagħna li tiġi mir-rinnovabbli. Ovvjament saġġurnata tal-lum f'pajjiżna aktar mill-pannelli solari hemm ħafna teknoloġija li qed tiżviluppa. Imbagħad għandek il-Climate Law tal-Unjoni Ewropea wkoll li ntlaħaq bil dwarha f'Diċembru li għadda u li titkellem li innaqsu l-emissjonijiet madwar l-Unjoni Ewropea kollha kemmi b'min tal-anqas 55% u ovvjament pajjiżna jrid jagħmel il-kontribut tiegħu. Però apparti dawn il-miri li huma tajbin għaliex għandna għan li xiex qegħdin naħdmu allura rridu nilħuh u jinnejta jagħna naqbżuh. Jiena nemmen ħafna f'din it-teknoloġija għaliex apparti li ngħinu lill-ambjent apparti li qed innaqsu tniġġis hemm opportunità għall-familji tagħna u għall-biżniss tagħna biex jinvestu bajnuna mill-gvern u ikollhom anke kontijiet orħos għaliex inti dawk il-units li tkun qed tipproduċi mill-enerġija mir-rinnovabbli b'mod partikolari bħalissa mill-enerġija tax-xemx tkun tista' taqtaħħom minn dawk il-units li inti tkun qed tikkonsma. Kemm fadlilna biex nilħu din il-mira u x'nistgħu nagħmlu aktar biex ngħinu fil-proċess? Kull wieħed u waħda minna jista' jagħmel il-parti tiegħu. Il-gvern jista' jagħti l-policy, jagħti l-inċentivi, ikun qed jagħti l-grants, il-feed-in tariffs lill-familji u anke lill-businesses biex inħajru lin-nies kemm jista' jkun jinvestu f'enerġija rinnovabbli. S'issa semmejna l-iktar il-PV panels, il-pannelli tax-xemx, ma tajjeb ngħid hemm ħafna teknoloġiji oħra, hemm il-hybrid inverter, hemm il-battery storage, għandna s-solar water heaters, dak li forsi tradizzjonalment nafuh bħala l-geyser, imma din id-darba iġib enerġija mix-xemx u allura isaħħan l-ilma mix-xemx. Hemm ukoll il-heat pumps li l-istess sistema imma għal dawk il-persuni li m'għandhomx aċċess għall-bejt u allura joqogħdu f'appartamenti. U dawn huma kollha inizjattivi li nidejna u li nappella lin-nies biex jarawhom, iġibu l-informazzjoni dwarhom u jinvestu fihom. Għaliex it pays. It pays u matul iż-żmien inti kollok return on investment tajjeb. Però aħna mhux se nieqfu hawnhekk. Qegħdin inħarsu lejn teknoloġiji ġodda ta' rinnovabbli, qegħdin naraw kif nistgħu ukoll nużaw il-potenzjal tal-baħar. Din hija gżira żgħira, l-artija limitata, imma l-baħar huwa enormi madwarna u allura rridu naraw ukoll x'potenzjal jeżisti. Inkluż ukoll pereżempju l-enerġija li tiġi mir-riħ li tista' tkun fuq il-baħar, l-enerġija li tiġi mix-xemx li tkun fuq il-baħar. Fadlilna x'namlu. Imma nemmen li flimkien nistgħu naslu. U nemmen ukoll li pajjiżna nistgħu verament inqabduh it-triq biex sal-2050 ikollna pajjiż fejn l-ekonomija tiegħu ma tkunx qed tniġġes. Grazzi ħafna lili kkonvinċejtni li jekk niġi biex nagħmel id-dar tiegħi ninvesti biex ngħin f'dawn il-miri. Mela, u jħalli ngħinu. Grazzi.